jgħallem il-materjal li tuża l-art. Jekk jiena pereżempju nidħol fil-kamra tas-sodda fejn nirrakkomanda ħafna għall-mistoqsija tiegħek u nagħmel parquet. Meta tħall, tħossok iktar soft, tħossok iktar warm l-affarji, allura inti awtomatikament qed tgħinek. Ovvjament inti tgħinek jekk inti ħajkollok blinds, Venetian blinds, jew inkella ħajkollok portiera. Il-portiera iktar soft, iktar warm, allura inti ħatamillek effett ta' awtomatikament, psikoloġikament ilek ħatħossok iktar cozy. Jekk inti għandek xi ħaġa bajda kiesħa li hija clinical, iktar ħad tkun differenti, jekk inti imorru ċertu kuluri, iktar ma jkun pereżempju jien inħobb nagħmel ħafna l-art iktar skura, toġobni ħafna meta tkun f'dar, għax jiena nħossu dak again gosti l-effett ta' tapit, mentri jekk ikollok il-ħiet għambojot u l-art skura ħajtik effett ta' tapit u tiftaħlek. Menti kollok l-art ċara u l-ħitan ċari, inti se tkun iktar isek klinik, għanti meta tmur ġo klinik, inti tħossok tkun hekk. Isek l-ankwitat. Għat ma jagħmellek, se tkun għandi tabib u jagħmellek il-mużika, atmosfera kollox skur. Jiġifieri il-materjal l-istess, pereżempju tkun ġebla naturali, bħal irħama, bħal pereżempju travertin, samx qed ngħidlek toġobkom xewle, il-fil tagħha tħoss lilha tħoss iktar soft. Għanda, inti meta tkun ħdej pool jew xi ħaġa u jkollok it-travertin, jekk tagħmel madum normali, jew decking, jiġifieri inti għandek madum normali taċ-ċeramika ngħidlu jien. Tagħmel travertin pereżempju u l-injam decking, id-decking huwa ħafna iktar soft. Tossok ħafna iktar soft u affarijiet hekk milli. Issu sejf ukoll f'moħħok ma nafx il-ħaġa. Tossok iktar sejf ma jislokx anke kieku tagħmel travertin. Ġifieri għalfej tażel wieħed mill-ieħor u mbagħad dik hija xelta oħra, imma l-feelings huma tlieta differenti u inti l-istess art għandek għax. Mark, ħana li se nagħmlu. Jekk għaddejjem bil-proċess u għandkom bżonn parir żgħar dwar l-art, dar raġel jagħtaw tajjeb u bħalma qed jagħmel miegħi bħalissa tiddejqux għadu isma' jiena aħna mer kamra tal-banju, tista' tgħidilna li ma' materjal li taħseb fl-opinjoni tiegħek tajjeb. Nagħmluha hekk. Aw barke apposta.